Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jissaħħaħ u jiġġedded u aħna kollha għandna responsabilta sabiex dan iseħħ. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'attività soċjali li saret il-ġimgħa filgħaxija fejn ħareġ ċar l-apprezzament tan-nies lejn il-ħidma ta' Bernard Grech tul dawn il-5 snin illi ilu fit-tmum tal-Partit Nazzjonalista. Kienu bosta li attendew l-attività soċjali tal-kap tal-Partit Nazzjonalista illi f'messaġġ li wassal waqt din l-attività insista illi il-Partit Nazzjonalista jista' jibqa' jissaħħaħ u jiġġedded permezz tal-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech insista illi hu se jkun ta' spalla għal kap tal-Partit Nazzjonalista il-ġdid u saħa illi kull wieħed u waħda minna għandu responsabilta sabiex il-Partit Nazzjonalista jkompli jwettaq il-ħidma tiegħu għal ġid tal-familji Maltin Għawġin. Fid-diskors illi jindirizza u rringrazzja lil dawk kollha li kienu ta' sostenna lih u għal ta' madwaru f'dawn l-aħħar 5 snin, fejn anke rringrazzja lil poplu Malti Għawġi kollu. Bernard Grech sostna li huwa biss il-Partit Nazzjonalista li jista' jwassal lil pajjiżna fejn verament jixraqlu.